Eccellenza tiegħek Monsenjur Arċisqof Charles Cicluna, Wis Reverendu Ministru Provinċjal Patrient Nikirkop, Reverendu Kanonku David Cilja, inselmulkom u nirringrazzjawkom li onorajtuna bil-preżenza tagħkom illejla. Onorevoli Sammut Ħili, rispettabli Sindku, Sinjuri li lqajtu l-istedina tagħna, fisem il-Gwardjan u l-Fraternità Franġiskana tal-Belt Valletta, il-President u l-Kumitat tas-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallett, ir-Rettur u s-sedja tal-Arċikonfraternità ta' Santissimo Kurċifis, nilqawkom għal dan il-mument ta' riflessjonijiet u mużika sagra, imtella bil-kollaborazzjoni tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Iltqajna l-lejla sabiex nirriflettu fuq il-mixja ta' Sidna Ġesu Kristu, mill-mument tal-kundanna sal-qawmien mill-imwiet. Dan se nagħmluh permezz ta' siltiet mill-kitbiet ta' San Franġisk ta' Assisi, akkumpanjati minn mużika sagra. Din is-serata tilħaq il-qofol tagħha bil-kelma ta' Monsinjur Arċisqof. Insellmu wkoll lit-telespettaturi naqdu magħna u lil dawk li qed isegwuna fuq il-mezzi soċjali. Ix-xewqa tagħna kienet li dan ma jkunx sempliċement kunċert, imma mument ta' talb u ġabra. B'hekk nitolbukom sabiex ma jsirx ċabċib bejn silta mużikali u oħra, imma l-applaws mistħoq isir wara l-innu tal-aħħar. Nitolbukom ukoll tagħmlu l-mowbajl fuq silenzju. Illum li f'din il-Knisja ġie ċelebrat jum l-Art Imqazza, nitolbu wkoll għal patrijiet Franġiskani li qed iservu f'din il-missjoni, għal ħutna l-insara u għal paċi f'din l-art tant għażiża għalina l-insara. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nadurawk Sidna Ġesu Kristu hawn u fil-knejjes kollha tiegħek li jinsabu fid-dinja kollha u nberkuk għax b'salib imqaddes tiegħek inti fdejt id-dinja. Ġesu kundannat għal-mewt. Dawk li rċevew is-seta li jagħmlu ħaq mill-oħrajn għandhom jagħmlu l-ħaq bil-ħniena skont kif iridu li huma jsibu ħniena mingħand il-mulej. Ħajkollna mela l-imħabba, l-umiltà u nagħmlu karità għaliex din taħsel lill-erwieħ mid-nubiet. Il-bnedmin jitilfu dak kollu li jħallu warajhom fid-dinja. Magħhom iġorru biss l-imħabba tal-ħniena u tal-karità li jkunu għamlu u ta' dawn jirċievu mingħand il-mulej il-premju u l-ħlas mistħoq. Ġesu mobbi bis-salib u reħa r-rieda tiegħu fidejn il-Missier. Issa r-rieda tal-Missier kienet din li l-iben tiegħu imbierek u glorjuż li ġie moti lilna u li twilet għalina joffri lilu nnifsu bid-dem tiegħu stess b'sagrifiċċju u vittma fuq l-altar tas-salib. Dan għamlu mhux għalih innifsu u li bih sar kollox, imma l-dnubietna. U hekk ħallilna eżempju biex nimxu fuq il-passi tiegħu.
Ġesu jaqa għall-ewwel darba. Oqgħod taħseb ftit u bniedem u għaraf kemm ollik il-mulej Alla li ħalqek u sawrek għaġbija tal-iben maħbub tiegħu skont il-ġisem u għas-sura tiegħu skont l-ispirtu. U l-ħlejjaq kollha li huma taħt is-sema, kull waħda minnhom skont in-natura tagħha, jaqdu, jarfu u jobdu lil ħaliq tagħhom aħjar minnek. Ġesu jiltaqa' ma' Ommu Marija. Slim għalik, o Sitt qaddisa u sultana. Om qaddisa ta' Alla Marija, verġni li sirt knisja, mażula mill-missier l-aktar qaddis tas-sema. Huwa konsagrak flimkien ma' ibnu l-Aziz u l-aktar qaddis u mal-Ispirtu Santu, id-difensur. Fik kien hemm u hemm il-milja kollha tal-grazzja u ta' kull ġid. Slim għalik palazz tiegħu, slim għalik tabernaklu tiegħu, slim għalik dar tiegħu, slim għalik il-bies tiegħu, slim għalik għaddejja tiegħu, slim għalik Om tiegħu. Ġesu mejjun jerfa' s-salib minn xmur iċ-Ċirinew. Kieku int kont l-isbaħ u l-aktarani u tagħmel ukoll ġubijiet, hekk li saħansitra tħarrab ix-xjaten,
Dawn il-ħwejjeġ kollha kienu jkunu għalik ta' ħsara. U xorta waħda xejn ma hu tiegħek. U f'ebda ħaġa minn dawn kollha ma tista' tiftaħar. Imma f'dan nistgħu niftaħru. B'dak li hu dajjef fina u li nġorru ta' kuljum is-salib imqaddes tal-mulej tagħna Ġesu Kristu. Il-Veronika tixxotta wiċċ Ġesu.
ħini dak il-qaddej li jaħżen teżori fis-sema mill-ġid lil mulej u rimijaw u li ma jixtieqx jurih lil bnedmin biex jikseb il-ħlas. Għaliex l-aktar oli juri l-ħidma tiegħu ma' dawk li joġbuh. Ħin il-qaddej li jżomm moħbi f'qalbu il-misteri tal-mulej. Ġesu jaqa għat-tieni darba. Ħini dak il-qaddej li meta l-bnedmin ifaħruhu jkabruh, ma jqisruhu aħjar minn meta jqisuh bħala bnedem baxx, sempliċi u ta' min jistmerru. Għaliex il-bniedem jiswa daqskemm jiswa quddiem Alla u mhux aktar. U ħini dak il-qaddej li ma joqgħodx fil-għoli birda tiegħu u dejjem ikun jixtieq li jkun imqiegħed taħt riġlejn l-oħrajn.
Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalemm. Ħin il-bniedem li jistabar bil-proxmu tiegħu minħabba djufija tiegħu, bħalma jixtieq li l-proxmu tiegħu jistabar bih jekk isib ruħu fl-istess qagħda. Ħin dak il-qaddej li jrod lil mulej Alla kull ġid. Għaliex kull min iżomm xi ħaġa li ħin nifsu ikun jaħbi l-ġid tal-mulej Alla tiegħu u dak kollu li jaħseb li għandu jittaħidlu. jaqa għat-tielet darba. Kemm huma ħenjin u mberkin dawk l-irġiel u n-nisa li jżommu sħaħ sal-aħħar għax fuqhom jistrieħ l-ispirtu tal-mulej u jagħmel fihom post fejn jammar. Huma wlied il-missier tas-sema li jagħmel l-emejjel tiegħu huma rajjes aħwa u ommijiet tal-mulej tagħna Ġesu Kristu. Aħna arajjes meta r-ruħ ta' dawk li huma mimlijin bil-fidi tingħaqad mal-mulej tagħna Ġesu Kristu fl-Ispirtu Santu. Aħna ħutu meta nagħmlu r-rieda ta' missieru li hu fis-smewwiet. Aħna ommijietu
meta nġorruh fil-qalb u fil-ġisem tagħna bil-imħabba divina u bil-kuxjenza safja, sinċira, u nwelduh bl-emejjel qaddisa li għandhom jiddu quddiem l-oħrajn bħala eżempju.
Għazza minn ħwejġu. Il-mulej tagħna Ġesu Kristu li aħna rridu nimxu fuq il-passi tiegħu lil dak li tradih sejjaħlu ħabib u offra ruħu min jeddu fidejn dawk li salbuh. Il-ħbib tagħna għal daqstant huma dawk li jagħmlulna tiġrib u inġustizzji mingħajr ma jistoqilna, li jridu jġeluna nistħu u jajruna, li jġibulna dbatija u taħbit, martirju, mewt. Lil dawn irridu nħobbuhom ħafna għaliex minn dak li jġibu fuqna aħna nistgħu niksbu il-ħajja ta' dejjem.
Sammar mas-salib. Kemmu qaddis u ta' min iħobbu. Kemm joġob. Kemmu umli, mimli slim, ħelu u ta' min jixtiequ fuq kollox li kollna ħutna u iben bħal dan il-mulej tagħna Ġesu Kristu li offra ħajtu għan-naġ tiegħu. Ġesu jmut fuq is-salib. Il-mulej Ġesu tant sofra lina, tant għamel ġid magħna li kull ħlejqa li fis-sema, fl-art, fil-baħar u fil-qiegħ tal-art għandha trott tifħir lill-Alla, glorja, ġieħ u barka għaliex hu l-qawwa u s-seta tagħna. U li hu waħdu tajjeb, waħdu l-aktar għoli, waħdu li jista' kollox, tal-aġeb, glorjus u waħdu qaddis ta' min ifaħru u mbierek għal dejjem.
is-salib u mqiegħed fih dan ommu Marija. Issimgħu ħuti, jekk il-Verġni mqazza jistħoq ilha tanġieħ, jekk il-qabar li fih Ġesu ġie mitfun għal żmien tingħatalu tant qima, mela kemm għandu jkun qaddis ġustu jixraqlu dak li jmiss bideħ, jirċievi fil-qalb u bil-fom tiegħu, mhux aktar lil dak li se jmut, imma lil dak li jurebbih u glorifikat għal dejjem. Ġesu mitfun u wara 3 ijiem iqum. Għaliex ma tarfux il-verità u ma temnux fl-iben Alla? Ara, ta' kuljum jinżel minn ħdan il-missier fuq l-artal fidejn is-saċerdot. U kifu wera ruħu lill-appostli għad-disa tiegħu fil-ġisem veru tiegħu, hekk juri ruħu lilna fil-ħobs imqaddes. Kifu ma għarfu li blajnejn tal-ġisem ma kinux jaraw biss il-ġisem tiegħu, imma kienu jemnu li hu tassew Alla meta kienu jikkontemplawh blajnejn tal-Ispirtu. Hekk ukoll aħna naraw il-ħobs u l-imbid blajnejn tal-ġisem. Imma nemnu bil-qawwa li dawn huma tassew il-ġisem u d-demm l-aktar qaddis tiegħu ħaj u vera.
L-għunet nishtiq nirringrazzja lil kulħadd u kull min ta' semu biex ikonna din is-serata ta' sbuħija u ta' meditazzjoni. Nixtieq naqsam magħkom ħsieb qasir. Qegħdin f'din il-ġimgħa mqazza bdejnija propju bil-pellegrinaġġ Ażiż il-ġimgħa li għadda bl-istatwa venerata tad-Duluri. U f'dawn il-jiem il-kol kemm aħna bil-qalb ninġabru quddiem iġbija għażiża tal-Kurċifiss mirakolus u ntennu dik it-talba nadurawk o Ġesu u nberkuk għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Kull meta nħares lejn il-Kurċifiss Ażiż ta' Ġiesu u ninnota il-kuntrast kbir bejn il-karnaġġon safi tal-imgħallem u dak li għamilna aħna bih, id-dmija ħarxa. Ninduna li hemm il-kontrast bejn is-safa u dak li jġib il-ħażen fostna. Qegħdin fil-ġimgħa fejn tradizzjonalment il-poplu ta' Alla kien mistieden il-ġimgħa tal-Għid biex iħejji il-ħobż bla ħmira, il-ħobż għażmu. Aħna nikkonsagraw dan il-ħobż bla ħmira li jsir il-ġisem għażiż ta' Ġesu, preżenti bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u bid-divinità tiegħu fl-Ewkaristija. Imma lina l-ħobż għażmu wkoll ifisser is-sejħa għall-umiltà, għas-safa. Jalla f'dawn il-jiem aħna u nippreparaw fir-ruħ tagħna l-offerta tagħna tal-ħobż bla ħmira mingħajr reba, mingħajr kburija, imma l-ħobż safi tal-umiltà, tal-bżulija, tar-rettitudni. Ikonna l-barka tal-mulej. Ejju nduru lejh fis-sagrament tal-qrar u nippreparaw biex it-qarbina tal-Għid tkun dik it-taniqa ta' mħabba li għaliha ippreparana wkoll dan il-programm tal-lejla. Nadurawk o Ġesu nberkuk. Señal tas
kmietet il-ħajja biex tagħti lilna l-ħajja u timlina bis-seb. Trinità li salvajtna kull ħliqa, ħajru barka qudiemek iġġib. Iqaf dejjem bejnuna ħanina ma' kull min jisalva bis-salim. Slima lik, kurċivista matuna, illum tfaħrek kull qalb kun issib. Kun għat-tajjeb il-għajn tuk il-grazzja, kun għal-ħati tumofraw il-seb. Kbir l-milu tal-ħina ta' Kristu u l-ħajja għal-mewt tas-salim. Biex minħabtu il-mewt tagħna jgħerret b'demmu l-fedra tal-bniedem iġib. Feloq din is-serata ta' riflessjonijiet u mużika nixtiequ nirringrazzjaw lill-eċċellenza tiegħu Monsignor Arċisqof ta' Malta Charles Cicluna li llejla onorana bil-preżenza tiegħu u qasam il-ħsibijiet tiegħu magħna. Grazzi wkoll lill-Ministru Provinċjal, lill-Gwardjan u l-Fraternità li għal darb'oħra laqgħuna f'din il-Knisja tant tal-qalbna. Nirringrazzjaw lis-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Valletta tal-Mużika mill-Isbaħ. Mużika li jenitna nidħlu fl-ispirtu ta' dak li nemnu u li qed infakru. Magħhom nirringrazzjaw l-Surmas Direttur Dominic Darmanin, l-Assistent Direttur James Chappell, il-kantanti solisti Rosabel Bianchi, Georg Zammit, kif ukoll l-Surmas Mistiden Speċjali għal din is-serata Maestro Pasquale Ajezza. Inroddu ħaj lill-Arċikonfraternità tas-Santismu Kurċifiss tal-għajnuna u l-kollaborazzjoni f'din il-Knisja matul is-sena kollha. Nirringrazzjaw lill-arpista Jacob Portelli li akkumpanjana waqt ir-riflessjonijiet li qsamna magħkom. Ta' min jgħid ir-riflessjonijiet kienu kollha meħudin mill-kitbiet ta' San Franġisk tas-Sisi. Ma baqanna xejn ħlief li nirringrazzjawkom li oġobkom tkunu magħna llejla. Infakrukom ħdejn il-bib ta' barra wieħed jista' jħalli offerta b'risq il-missjoni Franġiskana fl-Art Imqazza u ta' dan nirringrazzjawkom bil-qalb. Grazzi ħafna.
nawgurawlkom il-lejl it-tajjeb.